Ma diċ treġi l-ideja fost il-pajjiżi membri l-immigrazzjoni hija problema ta' pajjiż wieħed iżda qed jiġi diskuss kif kulħadd għandu jikkontribwixxi, qal il-Prim Ministru Joseph Muscat fit-tmiem summit informali Ewropew f'Salisburgu l-Awstrija. L-immigrazzjoni kienet fuq netta l-aġenda l-diskussjonijiet fost il-mexxejja Ewropej fid-dawl ta' influss qawwi ta' persuni jaqsmu l-Mediterran biex jidħlu l-Ewropa fl-aħħar ġimgħat. Fil-waqt li n-numri tal-waslit ta' Daesh fil-Mediterran ċentrali naqsu drastikament bi kważi 80% meta mqabbel mas-sena li għaddiet, il-Prim Ministru Muscat tenna li fost il-pajjiżi Ewropej hemm realizzazzjoni li jrid isir xi ħaġa dwar l-immigrazzjoni. Qal li Malta lesta tkompli tagħmel xogħla iżda tistenna li tingħata l-appoġġ u li l-passi mill-Unjoni Ewropea ma jittieħdux biss fid-dawl ta' xi kriżi. Bħala Malta li meta kenna problemi u meta kien hemm issues mhux tagħna ma Ewropej, aħna konna l-uniku pajjiż li nexxina jikkonvinċu pajjiżi oħra biex jieħdu l-immigranti. Meta daħlu l-aħħar immigranti f'pajjiżna, l-ebdew jħed minnhom ma baqa' f'Malta, ma daħlu f'Malta u marru f'postijiet oħra. Ovvjament ma rridux nagħmlu minn Malta u jien totalment nirrifjuta l-idea li Malta ssir xi ċentru reġjonali jew ċentru Ewropej tal-immigranti fejn kulħadd jiġi Malta mbagħad naraw x'nagħmlu. Dak għalina mhux aċċettabbli. Ma li jkun hemm soluzzjonijiet dwar każijiet individwali dik hija xi ħaġa li aħna dejjem lesti li nagħmlu xogħolna. Dwar Brexit, il-Prim Ministru qal li huwa jemmen li l-prinċipji għadhom ċari. Malta trid li jkun hemm ftehim u li l-Unjoni Ewropea tkun kemm jista' jkun flessibbli. Biss il-flessibilità trid tiġri fil-qafas tar-regoli Ewropej u ma jistax jkun hemm eċċezzjonijiet għar-regoli Ewropej. Tul il-jum, diversi rapporti fil-medja internazzjonali ikkwotaw lil Prim Ministru Malti li f'intervista lil BBC Radio 4 qal li l-mexxejja Ewropej huma kważi unanimi dwar it-tieni vot dwar Brexit. Dan kollu qed jingħad 6 xhur biss qabel ma suppost id-deċiżjoni Brexit tiġi fis-seħħ iżda qatt m'hemmx pjan ċar dwar kif dan se jsir. Intant, f'konferenza tal-aħbarijiet fit-tmiem is-summit, il-Kanċiller Federali Awstrijak Sebastian Kurz ta' raġun lil Prim Ministru Muscat dwar kritika li kellu għas-sitwazzjoni preżenti fil-Mediterran fejn kien hemm iktar imwiet fil-baħar fl-aħħar ftit snin minn qatt qabel. If that's criticized by say the Maltese Prime Minister, he is perfectly right. So don't make the mistake of classifying him as a right-wing populist because of his opinion. He's a social democrat, but he is perfectly right to criticize what is happening in the Mediterranean.